Nistednukom tingħaqdu mal-Arċisqof Charles Cicluna fiċ-ċelebrazzjoni tal-10 anniversarju mill-elezzjoni tal-Papa Franġisku bħala Papa nhar is-Sibt 18 ta' Marzu fil-Konkatedral ta' San Ġwan, il-Belt, fid-9:30 ta' filgħodu. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fisem tal-Missir u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti ritmu talina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti rġajt taħtilna triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla li tista' kollox nitolbuk li l-ħeġġa qaddisa tagħna t-takkis teħlisna minn dnubietna ħalli naslu b'ruħ safja għal-festi tal-Għid li ġejjin, b'ibnik Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Iżrael kien iħobb il-Ġuseppi aktar minn ħutu kollha għax kien twelidlu fi xjuħitu u għamillu libsa twila bil-kmiem. U ħutu ntebħu li missierhom kien iħobbu aktar minn ħutu kollha u saru joboduh u ma kellhomx ħila ikellmuh bis-sliem. Uħutu marru jiraw l-imrieħel ta' missierhom f'Sikem. U Iżrael qal lil Ġuseppi: Ara, ħutek qegħdin jiraw Sikem, ejja ħanibatek ħdejhom. U rħiela Ġuseppi ar wara ħutu u sabhom f'Dotan. U huma rawh mill-bogħod u sakemm wasal ħdejhom ftehmu li joqtluh. U bdew jgħidu lil xulxin: Ara, ġej il-ħalliem. Issa ejjew ħanoqtluh u nixtuh ġo xi bir. U mbagħad ngħidu li xi bima selvaġġa kilitu u naraw x'jiswielu il-ħolm tiegħu. U Ruben sema u ħelsu minn idejhom u qalilhom: Ma nneħħulux ħajtu. U żied jgħidilhom Ruben: La xxerdux dem, ixtħuh f'dan il-bir li hawn fid-deżert u la tmiddux idejkom fuqu. Dan għamlu biex jeħilsu minn idejhom u jroddu lil missieru. U ġara li malli Ġuseppi wasal ħdejn ħutu, neżżawh mill-libsa li kellu fuqu, il-libsa twila bil-kmiem, u qabduh u xaħtuh fil-bir. Il-bir kien battal mingħajr ilma. Mbagħad għadu bil-qiegħda jieklu l-ħobs. Kif refgħu għajnejhom raw karwana tal-Iżmajlin ġejjin minn Gilad bl-iġma' tagħhom mobbija bid-dragant, il-balsmu u l-lawdnu
sejrin uħottuh l-Eġittu. U Ġuda qal lil-ħutu, x'sen daħlu jekk noqtlu l-ħuna u naħbu demmu? Ejjew imbijawh lill-Ismailin u ma mmidux idejna fuqu, għax ħuna u laħamna hu. U ħutu semaw minnu. U għaddew xi negozjanti Midjanin u ġibdu lil Ġuzeppi u tellawh mill-bir. U bijaw lil Ġuzeppi lill-Ismailin b'20 biċċa ta' fidda. U l-Ġuzeppi ħaduh l-Eġittu. Il-kelma tal-mulej. Inraddu. Niftakru mulej fl-ġubijiet tiegħek flimkien. Niftakru mulej fl-ġubijiet tiegħek. Il-mulej bat il-ġuħ fuq l-art, erdilhom il-qamħ minn wiċċ ir-raba tagħhom. Kien bat qabilhom raġel il-Ġuzeppi mibjuħ birsir. Flimkien, niftakru mulej fl-ġubijiet tiegħek. Rabtulu r-riġlejh bil-ktajjen, dawrulu il-ħadit ma' għonqu, sakemm seħħ dak li kien ħabbar u l-kelma tal-mulej rebbieħ ħarġitu. Flimkien, niftakru mulej fl-ġubijiet tiegħek. Is-sultan bat iħollu dak li jaħkem il-poplu ħelsu, għamlu sit fuq id-dar tiegħu, ħallilu idejh ġidu kollu. Flimkien, niftakru mulej fl-ġubijiet tiegħek. Alla hekk ħabb lid-dinja li ta' lill-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lill-qasisin il-kbar u lix-xjuħ tal-poplu isimgħu parabola oħra. Kien hemm wieħed sit ta' għalqa u ħawwilha bidwieli, tellala ħajt tas-sejjieħ madwarha, ħaffer ma'sar fiha u bniela torri u qabbilha lil xi bdiewa u sifer fart oħra. Meta wasal żmien il-frott bagħat il-qaddejja tiegħu għand dawk il-bdiewa biex jiġbrulu l-frott li kien imissu. Iżda l-bdiewa qabdu lill-qaddejja u lil wieħed sawtuh, lil ieħor qatluh u lil ieħor ħaġġruh. Reġa' bagħtilhom qaddejja oħra aktar minn qabel u għamlulhom l-istess. Fl-aħħar bagħtilhom il-libnu min ibni jistħu qal. Iżda kif raw il-libnu, il-bdiewa bdew jgħidu bejniethom, ara l-werriet, ejjew noqtluh biex il-wirth tiegħu nieħdu aħna. Qabduh, xeħtuh il-barra mill-għalqa u qatluh. Issa sitt l-għalqa x'jagħmlilhom id-dawk il-bdiewa meta jiġi. Qalulu jeqridhom bl-ħniena taż-żina li huma u l-għalqa iqabbilha lil bdiewa oħra li jroddulu l-frott fi żmienu. Qalilhom Ġesu, qatt ma qrajtu fl-Iskrittura li l-ġebla li warbu l-bennija saret il-ġebla tax-xewka, bis-saħħa tal-mulej seħdan ħaġa tal-ħaġa f'għajnejna. Għalhekk ngħidilkom li s-Sant Natalla tittieħed minn għandkom u tingħata lill-ġens li jagħmel il-frott minnha. Meta semgħu il-paraboli tiegħu il-qasisin il-kbar u l-Fariżej fehmu li hu kien qiegħed jgħid għalihom u ma rridu kieku jaqbduh taħt idejhom. Imma beżgħu min-nies għax kulħadd kien iżommu bi profeta. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Fehmu li hu kien qiegħed jgħid għalihom.
Dan huwa li naqraw illum fl-Evanġelju fuq il-qassisin il-kbar u l-Fariżej li kienu għadhom kemm semgħu din il-parabola li qal Ġesu ta' sit il-għalqa illi ħaħsib sew biex jagħmilha għalqa tajba, ħawel id-dwieli, bniela torri u qabbilha lil xi bdiewa. L-Evanġelju jgħid fehmu illi hu kien qiegħed jgħid għalihom u fehmu sew. Il għaliex Ġesu hawnhekk kien qiegħed f'parabola jiġbor fi ftit kliem l-istorja tas-salvazzjoni. Bħalma sit l-għalqa bat lil qaddejja tiegħu biex jiġbru l-frott u lil dawn trattawhom ħażin, hekk il-missier bat diversi profeti tul is-snin u nies li sabu oppożizzjoni kbira. U bħalma sit l-għalqa fl-aħħar qal nibgħat il-libni u dan spiċċa maqtul barra l-għalqa, hekk Alla l-missier bat il-libnu biex isalva id-dinja imma spiċċa imsawwat u maqtul barra l-belt. Fehmu sewwa li kien qiegħed jgħid għalihom u fil-fatt hawnhekk Ġesu kien qiegħed jgħid mhux biss dwar dak li kien sar tul is-snin imma anki dwar dak li ġej qed iħabbar minn xiex kellu jgħaddihu. Ġesu jgħid fil-fatt il-ġebla li warbu l-bennija saret il-ġebla tax-xewka. Tikkota hawnhekk is-salm japplikah għalih u verament dak li fuqu jinbena dan il-poplu ġdid ta' Alla. U il-qassisin l-kbar u Fariżej jgħid l-Evanġelju meta fehmu li kien qiegħed jgħid għalihom rridu kieku jaqbduh taħt idejhom. Innutaw kif b'emilhom taw prova ta' dak li kien għadu kif qal Ġesu fil-parabola. Issa aħna x'nitgħallmu minn din il-parabola għalina l-ħajja tagħna? L-ewwel nett nitgħallmu li Ġesu Kristu huwa s-Salvatur tagħna. Huwa hu li ġie fid-dinja biex lilna isalvana. Aħna nistgħu jew naċċettawh jew nirrifjutawh. Bħalma rajna hawnhekk fil-parabola. Imma meta aħna naċċettawh aħna li mmorru minn fuq, aħna li nkunu tassew qegħdin ingawdu il-ġid, u meta nirrifjutawh aħna li nkunu qed nagħmlu ħsara lil nfusna. Imbagħad nixtieqkom tinnotaw xi ħaġa f'din il-parabola illi għandha messaġġ qawwi għall-ħajja tagħna. Il għaliex minn fejn beda l-gwaj f'din il-parabola. Meta il-bdiewa li kienu fdati minn sit il-għalqa flok eddew din ir-responsabilità li jieħdu ħsieb l-għalqa għamlu l-għalqa tagħhom. Warbu lis-sit u rridu jkunu huma sidien tal-għalqa. Għamluha tagħhom. Fil-fatt, meta huma jirrifjutaw lill-qaddejja u lill-liben is-sit, qed jirrifjutaw lis-sit qed iwarbu lilu biex huma jkunu s-sidien. Dak li ġie fdat f'idejhom flok edew din ir-responsabbiltà għamluha tagħhom.
U dan huwa messaġġ importanti ħafna l-ħajja tagħna għaliex Alla lilna jatina ħafna jafdalna ħafna biex aħna nieħdu ħsieb fil-ħajja tagħna. Doni li jiġu minn għandu biex aħna nieħdu ħsiebhom. Mhux biex aħna nwarbu lilu is-sit u nagħmlu lilna nfusna sidien. Mhux biex aħna nwarbu lilu u nagħmlu dak li jatina tagħna isu ġej minna. U dan jgħod għall-ħajja kollha tagħna ħansemmi eżempju wieħed. Alla fdalna l-ħolqien biex aħna nieħdu ħsiebu u biex niftakru li huwa don tiegħu li huwa s-sit. Jekk aħna nwarbu lilu u l-ħolqien flok don nagħmluh tagħna, aħna s-sidien tal-ħolqien nagħmlu bih li jridu, aktarx li kemm il-darba nagħmlu rovina u flok niġbru l-frott mill-art niġbru biss il-fdal tal-konkrit. Jew nitolbu l-mulej, nitolbuh biex aħna narfuh dejjem bħala s-sit tagħna, narfu il-Ġesus Salvatur tagħna, id-doni li jagħtina fil-ħajja tagħna u ngħixu dejjem din il-gratitudni leħ għal dak li hu fdalna fideh u nitolbuh biex naqdu dejjem b'imħabba u b'responsabbiltà kbira il-missjoni li Alla tagħna biex nieħdu ħsieb biex naqdu id-dmirijiet tagħna sew waqt li dejjem niftakru li hu s-sit tal-ħajja tagħna. Jew issa nresqu tal-bit tagħna lil Alla fiduċja kbira fil-mħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek ina biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex dejjem narfuk bħala s-sit tal-ħajja tagħna u naqduk dejjem b'ħafna mħabba u ġenerożità nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu mulej biex aħna napprezzaw id-doni li tajtna u li fdajtilna fidejna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Smajna illum anke fl-ewwel qari miktub tal-Ġenesi x'tagħmel lejra Giuseppe mibjuh minn ħutu nitolbuk mulej biex dejjem tejna ħalli naħdmu kontra lejra ma nħallux lejra tnawwar lil qalbna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbuk għal dawk li għaddejjin minn tbatija kbira fil-mart tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem narfu nozzu il-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal paċi fl-Ukrajna, fil-Palestina, f'postijiet oħra fid-dinja fejn hemm il-ġlied u l-vjolenza. Nitolbuk biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem speċjalment dawn l-aħħar jiem biex inti mulej tilqaħħom fih danek u tagħti l-faraġġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Xerret fuqna u Alla ħnina tiegħek biex tħejjina sewwa ċ-ċelebrazzjoni ta' dawn il-misteri qaddisa ħalli nieħdu sehem fihom bil-qima kollha bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek u għat-tiġid u s-safa ta' ruħhom għażintilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li għaddi hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġlu kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' li d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana ento salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmen tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna li tolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddejt tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħinna lina l-koll nitolbuk. Għatilina u koll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġem Qazza u Malla Marija, ma' San Giusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid kif fis-semek ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum. Affrinna d-dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib, iżdeħlissna minn deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna,
biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-salbna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jitbiss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Irċevejna mulej ir-ran tas-salvazzjoni ta' dejjem, amen nitolbuk li aħna nħabbirku tajjeb għalija biex niksbu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nistednukom tinaqdu mal-Arċisqof Charles Cicluna fiċ-ċelebrazzjoni tal-10 anniversarju mill-elezzjoni tal-Papa Franġisku bħala Papa nhar is-Sibt 18 ta' Marzu fil-Konkatedral ta' San Ġwan, il-Belt, fid-9:09 ta' filgħodu. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna eħlesenna u iqaf magħna, glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jeqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna.
U Ġesu tiegħi jaffrilna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru minn tadbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni tiegħu u fil-Ġetsemani u għere l-araq tad-demm. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikkulli trid int kif is-sema da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naffru lil minu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżaħlisna minn kull deni għam. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malajmijek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġiftija Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malajmijek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġiftija Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malajmijek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġiftija Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malajmijek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġiftija Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malajmijek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġiftija Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malajmijek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġiftija Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malajmijek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġiftija Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malajmijek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġiftija Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malajmijek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġiftija Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malajmijek, mekent fost n-nisa mbirek il-frott tal-ġiftija Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jeqbal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jisma talb tana Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikkulli trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna palma nafru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżaħlisna minn kull deni, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malajmijek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġiftija Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malajmijek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġiftija Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malajmijek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġiftija Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malajmijek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġiftija Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malajmijek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġiftija Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malajmijek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġiftija Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malajmijek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġiftija Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malajmijek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġiftija Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlab għalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malajmijek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġiftija Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina l-inti jomna, għalik jisma talb tana, Ġesu li twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien inkoronat bix-xewk. Missirna li inti fis-smawiti ta' desismet iġi saltnatek ikulli tritint kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma nafru lil-minu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżaħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jisma talb tana, Ġesu li twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misterju minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien mob bis-salib minn Pilatu sar Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiti ta' desismet iġi saltnatek ikulli tritint kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma nafru lil-minu ħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib iżaħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu.
Addisa Maria Malla itlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Addisa Maria Malla itlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Addisa Maria Malla itlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Addisa Maria Malla itlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Addisa Maria Malla itlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jismat tal-tana, Ġesu li twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru minn tadbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dobietna bħalma nafru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Addisa Maria Malla itlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Addisa Maria Malla itlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Addisa Maria Malla itlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Addisa Maria Malla itlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Addisa Maria Malla itlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Addisa Maria Malla itlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Addisa Maria Malla itlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Addisa Maria Malla itlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Addisa Maria Malla itlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu. Addisa Maria Malla itlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jismat tal-tana Ġesu li twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, ħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana. Slim għalik li l-ek inajtu, għalli xaħna t-turufnati u li teva. Li l-ek nitnidu, aħna li nibku nolfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tana, dawar lejna dawk lajnejn tieku tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek, oħanina, opija, oħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema u l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dobietna bħalma nafru lil minu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija malej miegħek, mekent fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġif tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Malla itlab għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier li benu l-Spiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju għatihom mulej il-mistreħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jisruħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal b'tana. Kristu il-qattal b'tana. L-sera eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tissoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jissoqinna dak li wedna Kristu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk illi ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu maħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu l-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sa Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra illi jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missiera għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denin. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu.
Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Diodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla ħeda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek li semem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Alla Marija Santisma, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluk glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastismu tagħha, imbirek Alla fl-Anġlu u l-qaddisin kollha tiegħu.